Terz tal-proprjetà li fl-aħħar 28 sena għaddiet mingħand il-Knisja lant il-Gvern li tammonta għal madwar 19,000 art għaddew minn proċess rigorus u jinsabu reġistrati fir-Reġistru tal-Artijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem żjara li għamel il-Ministru Silvio Xkembri fl-Uffiċċju Konġunt fil-Belt, ġie spjegat ix-xogħol li jagħmel dan l-uffiċċju li twaqqaf fl-1993 wara ftehim bejn il-Gvern Malti u s-Santa Sede. Id-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju Konġunt Duncan Mifsud qal li l-proprjetajiet li għaddew mingħand il-Knisja għall-Gvern fl-aħħar 28 sena jgħoddu għal 65,000 u l-proċess biex jitniżlu fir-Reġistru tal-Artijiet huwa wieħed elaborat fejn isiru l-verifiki neċessarji ma' xejn inqas minn 127 entità ekklezjastika. L-entitajiet ekklezjastiċi kienu għaddew il-proprjetajiet kollha li kellhom li ma kinux se jużaw għal skop pastorali għaddew kollha għand il-Gvern ta' Malta. U dal-uffiċċju kien twaqqaf bl-istess konkordat biex jamministra daw il-proprjetajiet kollha li kien għadda permezz ta' dan il-ftehim. Fl-ewwel żjara uffiċjali minn l-operat ta' dan l-uffiċċju waqa' taħt ir-responsabilità tiegħu, il-Ministru Silvio Xkembri semma skema tal-Gvern f'Ottubru tal-2019 biex ikun mifdi ċens temporanju. Għal din l-iskema li ma kellix data tal-eluq daħlu aktar minn 1100 applikazzjoni, b'aktar minn 300 minnhom ġew proċessati. Nistgħu ngħidu qabel din l-iskema kellek sitwazzjoni fejn dawk li kienu joqogħdu f'residenzi li mhumiex tal-Kumitat Konġunt imma jekk hux housing jew proprjetà tal-Gvern oħrajn setgħu jifdu ċens minn ma dawk li kienu tal-Kumitat Konġunt ma setgħux. U allura kellek inti żewġ nistgħu ngħidu klassifikazzjoni ta' nies. U grazzi għal din l-iskema dik l-inġustizzja tneħħiet u llum anke dawk li għandhom proprjetà tal-Kumitat Konġunt jistgħu jifdu ċ-ċens tagħhom. Il-Ministru qal li bilan li tiżdied l-effiċjenza hemm il-ħsieb li jiżdied l-użu ta' teknoloġija u jissaħħu riżorsi b'aktar minn 50%. Ix-xogħol li qed isir tajjeb minn dal-uffiċċju però nemmen li anke grazzi kemm għall-introduzzjoni ta' aktar teknoloġija kif ukoll l-introduzzjoni ta' iktar human resources nistgħu nipproċessaw ħafna aktar applikazzjonijiet ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-familji Malti mawċin, il-konsumatur ukoll ta' dal-uffiċċju jinqdew iktar malajr.